Il-qabżiet kbar il-qoddim li għamlet Malta taħt Prim Ministri Nazzjonalisti saru għax Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni. Ek beda d-diskors tiegħu il-Viċi Kap għall affarijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius fit-tieni sessjoni tal-Kunsill Ġenerali li nfetħet mill-President tal-Kunsill Christy De Bono. U elenka l-valuri tal-Prim Ministri Nazzjonalista, il-viżjoni tal-George Borch Olivier li wellet nazzjon wieħed, ta' Edi Fenekadami li poġġa lil pajjiżna fid-dar naturali tiegħu l-Ewropa, u ta' Lorenz Gonzi li pari dejn sodi żamm lil Malta għaddejja waqt li pajjiżi oħra kienu qed jikrollaw. Dawn il-qabżiet kbar li wettaqna meta konna fil-gvern ma nistawx noħduhom for granted. Dawn setgħu biss iseħħu għax il-partit minn nazzjonalista minn dejjem kellu viżjoni. U għax il-pożizzjoni tiegħu dejjem kienet ċara fuq il-kwistjonijiet ewlenin. In-nies magħna jafu fejn qegħdin. U għalhekk aħna għandna dmir li nibqgħu nispjegaw lin-nies u nwasslu l-messaġġ ta' x'inhi l-viżjoni tagħna illum. David Agius qal li l-oppożizzjoni trid tuża l-għodod kollha li għandha biex il-gvern ma jibqax għaddej romblu minn fuq in-nies. Dan billi jiddefendi l-ħaddiema, jikkritika fejn qed ifalli l-gvern u joffri soluzzjonijiet tanġibbli, jiddefendi dak kollu li hu tal-Maltin u billi jkun il-vuċi ta' dawk l-aktar vulnerabbli. David Agius qal li fil-waqt li għandna gvern li m'għandux pjan għas-saħħa, għall-edukazzjoni, għall-ambjent u għall-investiment, il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem fuq pjan fit-tul. Illum għandna gvern laburista bla pjan u Prim Ministru li jħejji biex jitlaq. Fil-waqt li Partit Nazzjonalista qed jaħdem fuq pjan fit-tul u jressaq proposti konkreti biex jaħseb għal għada u li jagħti serħan il-moħħ lill-familji tagħna. Huwa qal li din il-viżjoni hija bbażata fuq il-5 pilastri, il-ħarsin tal-ħajja, lejxin deċenti, il-wens għal dawk vulnerabbli, il-kwalità tal-ħajja u l-identità tagħna. David Agius qal li l-Partit Nazzjonalista qed jimpenja ruħu u permezz ta' viżjoni ċara qed joħroġ b'soluzzjonijiet, bi proposti konkreti fid-diversi oqsma. Bħalma minna proposti konkreti għal kunsilli lokali, l-ekonomija biex insaħħu s-sostenibilità tal-bdiewa r-raħala tagħna, il-promozzjoni tal-prodotti lokali, għal-qbiela biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-kanċer, għall-iskar tal-kostruzzjoni biex dan nibdluh f'riżorsa, għal-work-life balance, għad-disleksja, għal-għawdet biex ikun reġjun. Dan kollu qed nagħmluh mill-oppożizzjoni. U għala id-diskors tiegħu billi appella lil kulħadd biex iwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Bil-medja soċjali, bil-fom, bil-impentana u ta' kull wieħed waħda minnkom, irridu nfehmu li f'dawn l-elezzjonijiet hemm bżonn kull vot u li kulħadd jivvota għal kandidati kollha fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista. Kristina Majra, Net News.